Il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat spiċċa jigdeb biex isib l-iskużi għaliex beża jmur jiddibatti mal-kap tal-Partit Nazzjonalista f'Xarabank. Bħalma jiġri f'kull kampanja elettorali, il-produzzjoni ta' Xarabank stiednet li żewġ mexxija politiċi għal dibattitu. U fil-waqt li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija aċċetta l-istedina immedjatament, il-mexxej Soċjalista Malti baqa' jaħrab dan id-dibattitu. Mistoqsi minn Net News għaliex iddeċida hekk, Muscat ipprova jallega li sar ftehim bejn iż-żewġ partiti għal żewġ dibattiti biss bejn il-mexxejja. Prim Ministru, jekk inti qed tgħid li l-kampanja tal-kampanja li għaddejja bħalissa bejnek u bejn Dr. Delija, għaliex illejla missejjer fuq Xarabank? Sempliċi raġuni li hemm ftehim li jkun hemm żewġ dibattiti, wieħed li diġà sar fil-bidu tal-kampanja, ieħor li ħajsir il-ġimgħa d-dieħla. Iżda dan mhux minnu għax Net News jinsab informat li dan il-ftehim qatt ma seħħ u kien għalhekk li l-kap tal-Partit Nazzjonalista laqa' din l-istedina immedjatament. Għaldaqstant għadu mhux magħruf għaliex Muscat qed ikompli jaħrab minn dibattitu waqt il-programm Xarabank. Sa dan it-tant wara tweġiba xotta tiegħu, Muscat ħarab mill-mikrofoni tal-ġurnalisti meta mistoqsijek ħarġitlux l-istedina mill-produzzjoni tal-programm. Sedina ħarġet. Thank you. Grazzi ħafna, thank you. All right, have a good day. Sa dan it-tant waqt id-domandi tal-ġurnalisti Muscat reġa' uża lill-Avukat Ġenerali biex jistaħba warajh dwar jekk se jippubblika r-rapport sħiħ tal-inkjesta Grant. Dan minkejja li jagħmel wieda solenni li lest jippubblika l-inkjesta, deċiżjoni li qed jibqa' jibża jagħmilha.